L-għada li ħarġu iktar dettalji dwar rapport tal-Kummissjoni Ewropea fuq Għawdex li nżammuh minn Gvern Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għażel li ma jħux mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Dan minkejja li sejjaħ lill-ġurnalisti għal konferenza tal-aħbarijiet f'Għawdex stess. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea kien sar fi żmien li Simon Busuttil kellu semm importanti fir-relazzjonijiet bejn Malta u l-Unjoni Ewropea. Iżda tnejn filgħodu ma tħallejniex nitolbu spjegazzjoni dwaru. Ebda kummenti wkoll dwar kemm inħolqu impjiegi f'Għawdex fi żmien Gvern Nazzjonalista. One News talab lil Busuttil biex jgħid kemm inħolqu impjiegi fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. Fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista kemm inħolqu impjiegi f'Għawdex? Jirriżulta li fl-aħħar 9 xhur ta' Gvern Nazzjonalista f'Għawdex inħolqu biss 10 impjiegi ġodda. Intant fil-Fondazzjoni Arka Simon Busuttil tkellem dwar ħtieġa ta' emenda fil-Kostituzzjoni biex titneħħa kull forma ta' diskriminazzjoni fil-konfront ta' persuni b'diżabilità. Għalli dwar dan se jressaq Private Members Bill fil-Parlament.